Il-ħadd it-tajjeb. Illum 22 ta' Awwissu, il-21 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għall-quddiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna, mill-Knisja tax-Xemxija iddedikata lil San Giuseppe Ħaddiem. Jikkonċelebra Patri Valentin Kallejja li jieħu ħsieb din il-Knisja. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Il-jum tal-ħadd it-tajjeb lil din il-komunità tal-Knisja ta' San Giuseppe Ħaddiem ġewwa x-Xemxija, grazzi lill patrijiet Kapuċċini li laqgħuna għal dan il-ħadd ukoll, u nsellem lil kull min qiegħed isegwina permezz ta' TVM2 u tal-mezzi soċjali. Fil-bidu ta' din il-quddiesa ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-qawmien mill-imwiet tal-mulej. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Int ir-raj tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqat talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti taqqat il-fidili tiegħek fl-imkien bil-femiet kollha tagħhom u tiġborhom rida waħda bejniethom. Għamel lil poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb ta' Ġosuè. F'dak iż-żmien Ġosuè ġema' it-trubijiet kollha ta' Iżrael f'Sikem u sejjaħ lix-xjuħ, lill-kapijiet, lill-imħalfin, lill-uffiċjali u resqu quddiem Alla. U Ġosuè qal lill-poplu kollu: jekk ma jogħġobkomx taqdu l-mulej, għażlu llum lil min tridu taqdu.
jekkux l-allat li kienu jaqdu mis-sirijietkom li lem mixmara, jew l-allat tal-amurin li fartom qegħdin tamru. Imma jien u dari naqdu l-mulej. U l-poplu kollu wieġeb u qal, ma jkun qatt li aħna nħallu l-mulej biex naqdu allat oħra. Għax kien il-mulej alla tagħna li talla lilna u lil-missirijietna mill-art tal-Eġittu, mid-dar il-jasar, u li għamel qudiemna stess dawn il-ħwejjeġ kbar, u ħarisna matul it-triq kollha li minna għaddejna u fost il-popli li minn ġo nofshom qsamna. Għalhekk aħna wkoll lil-mulej naqdu, għaliex hu Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Flimkien? Taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Flimkien? Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Għajnejn il-mulejn lejn il-ġusti u id-dnejh miftuħa l-lajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Flimkien, pruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Jajtu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom. Midwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Rib il-mulej lej dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin il-dawk bruħhom mifnija. Flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kbar huma l-ħsarat tar-raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu l-mulej. Iħarislu għadmu kollha, ebda waħda ma titkissirlu. Flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Il-ħażin ħżunitu teqirdu, min jobot il-ġust iħallas għall-ħajja. Jifdu l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu, kull min jistken fih ma jkollux xi patti. Flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efessin. Ħuti, oqogħdu għal xuxin fil-biża' ta' Kristu. Intom in-nisa oqogħdu għal żwieġkom bħalli kieku għal mulej. Għax ir-raġel u ras il-mara bħalma Kristu u ras il-Knisja, is-Salvatur tal-ġisem tiegħu. Għalhekk bħalma l-Knisja toqgħod għal Kristu, hekk ukoll in-nisa għandhom joqogħdu għal żwieġhom f'kollox. Intom l-irġiel ħobbu n-nisa tagħkom kif Kristu ħabb il-Knisja u taħajtu għaliha. U dan għamlu biex iqaddisha u jnaddafha bil-ħasil tal-ilma u l-kelma u biex jressaqha qudiemu din il-Knisja sabiħa, bla teba, bla tikmix, bla għajb u b'xejn minn dan, imma qaddisa u bla tmaqdir minn ħadd. Hekk għandhom ukoll l-irġiel iħobbu n-nisa tagħhom bħalli kieku ġisimhom stess. Min iħobb il-martu ikun iħobb lilu nnifsu. Qatt ħadd ma bagħat il-ġismu stess, iżda jmantnih u jieħu ħsiebu bħalma għamel Kristu mal-Knisja, għax aħna lkoll membri tal-ġisem tiegħu. Għalhekk ir-raġel iħalli lill-missieru u l-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru tnej ġisem wieħed. Dan il-misteru qiegħed tnej tal-Kristu għall-Knisja huwa kbir. Il-kelma tal-mulej. Il-kliem li jien qedtilkom huwa spirtu u ħajja. Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu tkellem fuq il-ħobs tal-ħajja. Ħafna mid-dixxipli tiegħu meta semgħu qalu qiebes dan il-kliem
min jiflaħ jisimaw. Ġesu ntebaħ waħdu li d-disċipli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk u qalilhom dan il-kliem qed ifixkilkom? Mela xi tgħidu kieku kellkom taraw lil il-bniedem tiela fejn kien qabel u l-ispirtu li għat il-ħajja il-ġisem ma jiswa għal xejn. Il-kliem li jien għattilkom huwa spirtu u ħajja. Iżda hemm xi wħud fostkom li ma jemmnux. Għaliex Ġesu kien jaf sa mill-bidu min kienu dawk li ma jemmnux u min kien dak li kellu jitradih. U s-sokta jgħidilhom, kien għalhekk li jien għattilkom li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-Missier ma jagħtihx li jiġi. Minn dakinhar bosta mid-disċipli tiegħu telquh u ma baqgħux iborru warajh. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax, tridux titilqu intom ukoll. U jġibu xbun Pietru mulej, għand min immorru, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. U ħanemminna u għarafna li inti l-qaddis ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Dan il-ħadd nikkonkludu il-qari mill-kapitlu 6 tal-Vanġelu ta' San Ġwan għalkemm qegħdin fis-sena ddedikata lill-Vanġelu ta' San Mark. Imma peress li l-Vanġelu ta' San Mark huwa Vanġelu qasir, diversi ħdud ikonna siltiet oħra mill-Vanġelu ta' San Ġwan. U fil-ħdud li għaddew apparti l-ħadd li għadda li ddedikajnieh lill-Assunta, smajna kif il-poplu kien immeraviljat bil-qawwa ta' Ġesu li jkattar il-ħobs, ridu jagħmluh sultan. U fir-raħal adottiv tiegħu Kafarnahum jidħol fis-sinagoga u jitkellem dwar il-ħobs li niżel mis-sema li huwa stess it-tagħlim tiegħu u lejn l-aħħar tal-kapitlu ftit qabel is-silta li għadna kemm qrajna Ġesu wkoll joffri ġismu bħala ikel li wassal għal ħajja ta' dejjem. Min kienet jisemgħu u ħafna disċipli tiegħu meta semgħuh qalu jibes dan il-kliem min jiflaħ jisimgħu. Wieħed jista' forsi jiġih il-ħsieb li kienu qegħdin jgħidu hekk għaliex kien qiegħed joffri il-ġismu biex jittiekel. Imma l-offerta ta' Ġesu mhux tip ta' kannibaliżmu, mhux se jqatta biċċa minn sebgħu u jagħtilek biex tikola. Il-ħobs li jsir il-ġisem ta' Ġesu, l-imbit li jsir id-dem ta' Ġesu huwa ikel spiritwali. Aħna insiru ħaġa waħda ma' Ġesu, aħna uniklu il-ġisem għaddis tiegħu fl-Ewkaristija u nixorbu id-dem għaddis tiegħu fis-sagrament. U jgħid li din hija għalina qawwa li twassalna l-ħajja ta' dejjem. Imma forsi kien hemm xi ħaġa oħra li kienet qed tfixkilhom. Il-fatt li it-tagħlim ta' Ġesu u jiġri anke lilna wkoll kultant inħossuh jisfidana u ħanajdwa kif li, kultant anke jiskandalizzana meta jgħidilna ħobb il-għadu tiegħek, meta jgħidilna aħfru u tistennewx li wieħed jgħidilkom grazzi meta tagħmel xi pjaċir. Meta jgħidilna li jridu narawh f'minu dgħajjef, f'minu mwarrab, fl-emigranti, fl-emarġinati. Meta niġu għas-sjunno il-kliem ta' Ġesu isir diffiċli. U jista' jkun li għal ftit mumenti aħna wkoll nagħmlu bħalma għamlu ħafna
bosta mid-dixxipli tiegħu wara dan id-diskors ta' Kafarnaum l-Evanġelu ta' San Ġwan jinsisti li bosta mid-dixxipli tiegħu telquh u ma baqgħux imorru warajh. Ġesu ma jbiddilx it-tagħlim tiegħu, ma jbiddilx il-fehma tiegħu, anzi jdur lejn it-tnax u jagħtihom il-libertà sħiħa jiddeċiedu li jitilquh. Tridux morru intom ukoll. Donnu qed jgħidilhom qed tarawhom kif telquh minnhom, jiena l-offerta li għamilt tiegħi nnifsi hija l-ubbidjenza tiegħi lejn Missier mhux se nbiddilha. It-tagħlim tiegħi huwa spiritu u ħajja. X'se tagħmlu? U Pietru jagħmel stqarrija tal-fidi li aħna għandna bżonn nissieħbu magħha llum għalkemm dgħajfin u għalkemm nafu li kultant meta l-Vanġelu jsir kelma jibsa ikonna tentazzjoni kbira ngħidu issa sew, issa da jaqbillek tkun onest, jaqbillek ma xaħħamx, jaqbillek ma tisraqx il-proxmu, jaqbillek il-ħaddiem tagħtih paga tajba, mhux aħjar tisolħu. Dawn huma kollha deċiżjonijiet li aħna naffaċċjaw ruħna magħhom, mhux dejjem inġibuha żewġ, mhux dejjem nobduh il-Ġesu. Jew inkella fir-relazzjoni ta' bejnietna ġieli nużaw kliem iebes għal xulxin, jew nivvendikaw ruħna minn xulxin, jew ma nkunux iridu naħfru lil xulxin. Hemmhekk ukoll il-kelma ta' Ġesu issir kelma iebsa, iebes għalina dan il-kliem min jiflaħ jisimgħu. Imma Pietru jgħidlu mulej, għand min immorru. Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Aħna nemminna u għarafna li inti il-qaddis ta' Alla. Pietru għalkemm bniedem dajjef fil-qudiem se jiġħdu Pietru, jitilqu wkoll bħal mamlu l-oħrajn għax is-sija ħażina tiġi fuq kulħadd. Mhux fuq Ġuda l-Iskarjota biss ġiet, fuq kulħadd barra Ġwanni id-dixxiplu l-maħbub. L-unika wieħed li baqa' fidil għal Ġesu anke ħdejn is-salib u ħassib il-mamà ta' Ġesu. Ma da Pietru jitkellem fi simna għalkemm dgħajfin bħalu, għand min tridna mmorru. Aħna nistgħu kultant niżolqu fin-niexef, nistgħu ma nġibuhiex żewġ, nistgħu kultant nitilquk, imminti għandek il-kliem tal-ħajja. Min jaf kemm hemm minna li biż-żmien jgħid bejnu bejn ruħu, kellha raġun ommi, kellu raġun missieri, kellu raġun is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. U hemmhekk tinduna li l-mulej ikellmek permezz ta' min iħobbok għaliex anke l-vuċi tiegħu meta toqorsok fil-laħam il-ħaj tibqa' vuċi ta' mħabba. Wara kollox mhux dan hu l-kliem ta' spiritu u ta' ħajja. Ġesu jitkellem ukoll dwar il-laħam, il-ġisem. Ma xi ġifieri għaliex hu stess qed joffrilna ġismu, mela il-kelma hawnhekk qed juża b'mod negattiv ħafna. Dak kollu li hu materjali li minn għalina se jimlilna l-qalb tagħna. Min jaf kemm hawn min għandu il-miljuni imma m'għandux il-paċi tal-qalb. Dil ħaġa jiena tinkwetani u fl-istess ħin tisfidani. Kapaċi nixtru kollox, imma ma nistgħux nixtru il-paċi
tal-qalb. U allura forsi ta' min minkejja d-djufija tagħna, minkejja forsi u l-mulejja fu jħenna lina niġħduh kemm il-darba, ngħidu ma' Pietru: Mulej, ant min tridna mmorru? Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna, u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben, li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Iben, u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fid-dawl tal-kelma ta' Alla llum, ejjew nitolbu lil Mulej jagħtina dawl biex narfu li hu għandu l-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu l-Qdussija tiegħu l-Papa għalina l-isfijiet għar-rajja kollha tal-Knisja biex aħna induru lejn Ġesu u dejjem ngħidulu minkejja d-djufija tagħna: Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, ant min tridna mmorru. Nitolbu għal dawk li tbedu minn Ġesu minħabba fina, minħabba l-eżempju ħażin tagħna, biex il-Mulej l-ewnet jaffrilna u jħenna lina u lilhom fil-ħnina tiegħu jiġbidhom lejn il-qalb tiegħu b'sens kbir ta' modrija u jfarraġhom. Nitolbu għal ħutna morda, mhux faċili dawk morda bil-COVID-19, għal dawk kollha li qegħdin ibatu minħabba din is-sitwazzjoni, għal dawk kollha li għajjew minn din il-pandemija, il-kol kemm aħna naħseb jien, biex il-Mulej ikun il-faraġġ u s-sabar ta' kull wieħed u waħda minna. Nitolbuk għal ħutna mejtin biex int Mulej tagħtihom il-ħajja ta' dejjem. Bl-interċessjoni ta' Sittna Marija Reġina tas-sema u tal-art, nitolbuk Mulej tilqa' talb tagħna u tqawwilna qalbna waħna nfittxu lil Ġesu u nammettu b'umiltà imma b'ferħ li għandna bżonnu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba l dejjem ksibta lik poplu u tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kun twajjeb mal-Knisja tiegħek u għati għad-doni tal-għaqda u sliem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Li żuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qedtu fuq l-eġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla ħieda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smowiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġeratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli ma' San Franġisku l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu.
jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatijas li mulaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħedin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik
biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħenna lina mulej u għatina fejqan sħiħ u fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ħadd it-tajjeb lil kulħadd. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum il-Knisja ta' San Ġusepp Ħaddiem fix-Xemxija. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta biex tkompli tgħin lill-persuni u l-familji fil-bżonn fis-soċjetà tagħna jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex ilkoll nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nkomplu nitolbu għal persuni kollha fil-bżonn. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.